Varretta irreġistra u rraba rebħa staġjonali meta telbu lil Santa Luċija bl-iskor ta' tnejb xejn. Din il-partita ntlabet f'xeta kontin u għamlet il-kondizjoni diffiċli għaz-żewġ timijiet. L-operazzjoni tal-partita ħolquwa valletta fit-tmi minuta meta kien Brandon Piper li xutja b'Metju Kalja Kremona li laqa l corner Fit-13 minuta kien emfrikik tal eksta tal-partita Nikolas Pulisi ġimċellef bil-barriera għal-Korner. Fil-25 minuta valletta marru minn fuq meta kien Tristan Karwana li avvanza mal-linna l ta' kross fil-baċ fejsa pill-Andrea Zamit l iskurja fl-asta vojta. Reazzjoni ta' Santa Lucia fissabu 30 minuta me ta' Davidi Valport għadda f'tid barra. Fit-42 minuta valetta ta' ta' xorti jom xutta Oke Akpoveda li sa' il metju kalea Kremona tent. L-għol ta' sima ta' la' web favur Valletta. Santa Lucia kienu perikoluzi f'zawċa kazzjoni l la web per Davidi Valport li ġim il mill-gowkiper Alessandro Guarnione fil waqt li minuta wara xutta Dexter xwireb spiċa oli. Goxa kienu valletta t it gowl meta kien Tristin Karwana li krossja u sapp lil Brandon Piper li bxut fil-baxx ele tini darba lil li Metju Kalleja Kremona. Din kienet rebħa importanti għal Beltin li se jitilgħu f'nofsi klassifika tal-Kampjonat Premier. Skor finali Valletta 2, Santa Lucia xejn bi jew fi tal kien Brandon Piper ta' Valletta, referi kien Ismail Barbara.